L-studio msejjaħ Pisa u studju internazjonali li janalizza l-ħilitta l-studenti u s sistemi edukattivi tal-pajizi li jihdu sen Dan l istudju jisir mill oecd l-organizzazzjoni tal-aktar pajjiżi Żviluppati fid-dinja u jisir kull tlet snin. Malta ħadet sem fil piża tal-2009. Dan l studio fost aspetti mħalta kien wera li terz tal-studenti Maltin ma jilħux il-level neċessari fil-kidba, il-qari, il-matematika u xjenza. Dan l sar maruf li izda pajizna maħax sem fil-Piza tal-2011. Bil-gvern jajt il maħax sem għalix din l edizzjoni jawis vicin 20 tal-2009 u maħdix zmin bizzejiet. f tal-ahbarijiet il-ħamis, Bartolo, il kellem laburista edukat għal l sens, li din l-skuża ma tagħmel sens u li l-Partit Laburista ma jaqbilx li pajjiżna tilef din l-opportunità li kun fejn qiegħed f'qasam daqstant kruċjali. Sostna li l-iskuża li qed iġib il-Gvern ma treġix għalix f'kull edizzjoni tal-studju ikunem enfasi partikolari. Din is sena l-enfasi edha fuq l-effett ta' taħriġ bodda bħal interactive whiteboards, problem solving u talim dwar aspetti ta' finanzi. U osma li kif juru studju preċedenti, il kol joddu ħafna għal studenti Maltin. Il-gvern donnu fejn ma jistax jilapu jibabas bl statistika ma tanċiħu għost jersa, jew jek jersa, un ma jgħamiex diskussjoni serja, ħna diġa kena sem fil pisa tal-sena 2009, imma l-gvern ma' għamil lebda diskussjoni nazjonali serja biex nirriflettu fuq dawk il-rizultati li juru affarijiet li jem fejn imorru tajjeb, imman bata għanna faħafna xnaħdmu biex nirranġ. Evaris tolo sostna li deċiżjoni deċizjoni tal-gvern ser t-wassal biex għal-numru ta' snin mus ser statistika tant importanti biex naraw l-izvilup tal-istudenti tagħna. għana. Temjiet li f'dinja dejjem iktar kompetittiva, il-Partit Laburista irrit li l-istudenti maltin mux biss jirnexu fost iżda izda li jirnexu anke f'kontest globali.